L-editorial tal-Gazzetta l-lum tal-ħadd innota kif il-pakket ta' 70 miljun euro mħabbar mill-Prim-Ministru u għajnuna sewja kontra l-effetti ekonomiċi li ġabet magħha l-pandemija. L-editur tal-Gazzetta Albert Gauci Cunningham innota l-argument l-Oppożizzjoni Nazzjonalista li l-Gvern qed qassam issa. Iżda l-editur stqar kif din l-għajnuna hija injazzjoni pożittiva u qed tibda tilqa b'mod effettiv u serju għall-għoli tal-ħajja li ġabet magħha internazzjonalment il-pandemija. L-editorjali kompli jgħid kif fil-waqt li l-vouchers kienu ta' għajnuna mirata b'mod speċjali lejn in-negozji, din lot jab ċekk addizzjonali ta' 100 euro jew 200 euro flimkien ma' ċekk ta' rifużjoni ta' taxxa se ħalli lin-nies liberi li jużaw dawn il-flus kif l-aktar iħossu l-bżonn. Il-Gazzetta komplittajt kif tħares leja politikament din l-għajnuna turi kif il-Gvern qed jilqa u jindirizza l-effetti ekonomiċi tal-pandemija. Dan b'differenza l-Gvernijiet preċedenti li fi kliem l-editur kienu jgħidu ħeq m'hemmx tagħmel tridu tidrawu mill-prezzijiet u l-kontijiet. Il-pakket ta' 70 miljun euro ntlaqa' tajjeb ukoll mill-imsieħba soċjali u min-nies. L-imsieħba soċjali kienu sodisfatti bil-pakket tal-Gvern. Dan kif l-imsieħba prinċipali f'pajjiżna iddeskrivew il-pakket bħala injezzjoni ekonomika li tgħin lin-nies u ġġib tkabbir ekonomiku. Fost l-oħrajn l-ekonomista rinomat Dr. Gordon Cordina u koll innota l-injezzjoni ekonomika li qed jagħti l-Gvern mhux biss biċ-ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa li jitla' sa massimu ta' 140 euro li huwa żieda fuq sena ilu, iżda anke biċ-ċekk addizzjonali tal-irkupru mill-pandemija li se jfisser 100 euro oħra l kull ħaddiem u student u d-doppju għall-pensjonanti u l-persuni fuq l-għajnuna soċjali. L-ekonomista magħruf li l-iswed jgħidlu iswed u l-abjad isejjaħlu abjad irrikonoxxi li l-qagħda finanzjarja ta' Malta tippermetti li l-Gvern qassam pakkett ta' 70 miljun euro kif wara kollox spjega l-Ministru għall-Finanzi il-Ħamis li qal li minkejja l-previżjonijiet li s-sena li għaddiet tagħlaq b'deficit ta' 11.1% issa dan mistenni jinżel għal 8.1% u b'hekk il-Gvern kellu fejn iqassam iżjed.